F'intervista estensiva fuq il-gazzetta The Malta Independent on Sunday, l-ekonomista prominenti tal-EY Chris Mejlaq spjega fid-dettall kif wieħed għandu jiffaċċja l-bżonn tal-ħaddiema barranin. Dan hu suġġett li qed iqum ħafna fid-diskussjoni pubblika fil-waqt li l-Prim Ministru u l-Gvern ħadu numru ta' inizjattivi biex isaħħu l-kontroll tal-awtoritajiet Maltin u jassiguraw li ma jiġux ħaddiema fejn m'hemmx bżonn. Il-kap tal-Oppożizzjoni ħareġ b'kampanja ta' informazzjoni qarrieqa u l-Oppożizzjoni qed tagħti verżjoni differenti ma' kull jum li għaddi. L-ekonomista Mejlaq kien mistoqsi fuq il-fatt li f'servej magħmul mill-EY persentaġġ sostanzjali ta' negozji qalu li jixtiequ aktar investiment infrastrutturali fid-dawl taż-żieda tal-popolazzjoni. Mejlaq implika li dan ma jfissirx li għandna nwaqfu għal kollox is-sem tal-ħaddiema barranin u għal dan ta' bosta raġunijiet. Fosthom li l-popolazzjoni Maltija qed tixjieħ u dan ifisser li d-diskors dwar ħaddiema barranin mhux marbut biss ma' tkabbir ekonomiku. Minflok is-soċjetà tagħna bilfors li tirrikorri għal ħaddiema barranin f'ċertu setturi minħabba li qed tixjieħ. Hawn tkellem dwar il-ħtieġa ta' aktar investiment, speċjalment fid-dawl li f'pajjiżna hawn likwidità kbira u ammont ta' flus li huma mfaddla mal-banek u għalhekk jistgħu jintużaw minflok jibqgħu reqdin. Mejlaq sostna li pajjiżna għandu jiffoka fuq kif se nużaw aħjar it-tifdil tagħna ħalli nżidu l-potenzjal ta' pajjiżna u mhux niddiskutu temi bħal kemm tiflaħ l-infrastruttura preżenti għax il-pajjiż għandu l-mezzi kif din tkompli titjieb kif wara kollox diġà tejbet. Intant fl-aħħar xhur il-Gvern introduċa miżuri b'saħħithom biex jassigura kontroll iktar b'saħħtu tal-awtoritajiet Maltin u l-ekonomista kien mistoqsi dwarhom. L-ekonomista tal-EY qal li pajjiżna bħala wieħed żgħir ma jistax joqgħod jistenna meta jiġuh opportunitajiet tajba ta' kummerċ, żied li l-importanti huwa li meta tfetx sfida ninvestu bħala pajjiż biex din l-isfida tiġi riżolta. Dan fil-waqt li fuq temi bħal traffiku sostna li waqt li hemm rwol importanti għall-Gvern qal li l-għażliet individwali huma essenzjali. Dwar dan tkellem kif ħafna jgergru imma mhumiex lesti biex huma stess ikunu parti mis-soluzzjoni tal-problema.